530 student bdew żewġ programmi sabiex matul it-tliet xhur tas-sajf jiġu preparati għat tranzizzjoni minn skola għall-oħra. Dawn il-programmi li huma maqsumin fi 42 grupp se jgħinu lill-istudenti Maltin u Għawċin li fis-sena skolastika li jmiss mill-primarja se jmorru għall-iskola sekondarja medja fost oħrajn. Ma dan l-istazzjon rappreżentant ta' Aġenzija Żgħażagħ qal li tranzizzjoni tista' tikkaġuna diversi emozzjonijiet li jistgħu jħallu effetti negattivi fuq l-istudenti. L-idea nibtet mill-fatt li meta nkun qed niltaqgħu kemm ma' tfal li sejrin ġo l-iskola medja, però kif ukoll anke dawk l-istudenti ħajmorru ġo l-iskola sekondarja fil-year 9. Jgħidulna li jkun hemm ċerta ansjetà, ċerta biża' għal fatt li ħajibdew ġo skola ġdida, allura rajna ħtieġa li nofru da' servizz lil dawn l-istudenti. Is-sessjonijiet se jipprovdu opportunità lill-istudenti biex jiskopru l-ħiliet personali tagħhom, iħarsu lejn modi effettivi biex jesprimu l-femiet tagħhom fil-klassi, jesploraw l-istili ta' tagħlim tagħhom, jaħdmu b'mod effettiv ma' studenti sħabhom, jitalmu jkunu studenti attivi u kif jamministraw b'mod tajjeb il-ħin kemm fl-iskola kif ukoll fid-dar. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima saħaq dwar l-importanza li l-istudenti jkunu preparati għall-ewwel sena tagħhom fis-sekondarja u kif ukoll għall-aħħar 3 snin tagħhom fis-sekondarja. Qed naraw programmi li ħares lejn l-iżvilupp sieħ ta' żgħażagħ tagħna, żvilupp sieħ li permezz tiegħu nistgħu nagħtu liż-żgħażagħ l-għodda neċessarja, l-ħiliet neċessarji u anke nippreparawhom sabiex ikunu iħarsu l qudiem entużjażmu għal sena akademika li ġejja, sena akademika li fiha ħajkun qed inħabtu wiċċhom ma' realtajiet ġodda, ħajkun qegħdin jaraw propju li jkollhom l-għodda l-ħiliet neċessarji sabiex wieħed ikun jista' jesprimi lilu nnifsu u affarijiet oħra li jgħinu ħafna fit-tranzizzjoni. Il-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma spjegat li wieħed għadu biċ-ċans biex japplika t-tieni set ta' programmi nawissu li ġej.